L-auditur ġew sammut ingħata l ħelsim mill-arrest u kellu lassi friżati wara li tlieta tressa il orti brabta mal-allegat involviment fir-reġistrazzjoni ta' kumpaniji fittizi biex persuni Libjani jiksbu permess ta' residenza f'Malta. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Jonathan Ferris, Lara Butters u William Shekluna akkużat li l-sammut total ta' 11 il reat Fostom ħasil ta' flus, frodi, miżappropjazzjoni, falsifikazzjoni ta' dokumenti u bil-ksur ta' dmirijiet professjonali tiegħu bħala accountant li ma' kuzi u għacħat mill-bidu sal-axħar. Fl-axħar Samud kien għetijġi investigat mill pulizija wara li fil qorti il-Libjan Arab Ali Kalefa ammetta li kien ta' dettalji folots lill auditur bilan li johloq kumpanija fittizja u bekk japplika għal permess ta' residenza. Rapporti indikaw li ġew Sammut seta kien involut fi' reġistrazjoni ta' mietta kumpaniji fittizji ta' ċittadini Libjani bistok li varja minn ċikkulata għal televisions, sapun u meraq tal-frott. U dim il-Magistrat Dorin Clark xedu tlet Libjani li l-koll identifikaw li l bħala l-persuna li meċxa r-reġistrazzjoni tal-kumpanijji taħħom. Hexam Saliddin Ahmed, General Manager ta' Kumpanija Libjana tal esportazzjoni ta' tamir mediku, xed liħallas ħallas 1000 euro u l-uffiċu ta' sammut ħaxsib l-applikazzjonijiet kolla. Affaċjat b'kopja tal-applikazzjoni n-nifisa fil-qorti Libjan sosna li għal-kemmi d-detalji jirreferu għalieħ il-firma ma kienieċ Detalji simili ħarġu mis ta' żewġ li Libjani l-oħra, Fuzi għajt Elzeletni u Abdallah Meftah Bakir, sidin ta' kumpaniji Libjani li bjaw il-ħwejjeċ u l-materjali tal-kostruzzjoni rispettivament. U dan kollu l-orti ordnat li l-assi kolla tal-auditor ġew sammut jieġu Huwa U għinata liħelsin mill-arrest fuq garanzija personali ta' 15.000 euro u għin ordnat li jiffirma l darbit fġimma fl-assa tal-Pulizija tal awra Fl-istess waqt sammut kien projbit mill sifer jew ikellem l xieda buħut minnom ikunu impiegati tijaw stess. Il-kas kien aġġornat għat-3 ta' settembru.